Dan proġett kien maħsub mill-bidunet biex jimmarka moment fl-istorja ta' pajjiżna fejn nagħmlu qabża ta' kwalità u ta' maturità fil-livell politiku. Jorbot ma' ħafna inizjattivi oħrajn f'pajjiżna mhux lilu biss. Imma dal-bini minnu nnifsu jirrappreżenta statement li aħna qegħdin nagħmlu li l-parlamentari tagħna, d-deputati, dawk li jiġu eletti mill-poplu tagħna għandhom joħorġu barra minn bini li sallum kien mibni mill-kavallieri, mibni għal użu differenti u jitlu ġo bini li hu maħsub apposta għalih. Jien nittama li dal-bini ikun miftuħ beraħ għal poplu ġenerali tagħna, isir il-bini tagħna l-koll u mhux tad-deputati biss, u d-deputati ikunu huma stess rappreżentanti tas-sentimenti tan-nies, ta' dak li jinkwethom, ta' dak li jixtiequ n-nies, tal-ambizzjonijiet tagħhom. Irrid ngħid ukoll li l-bini modern fl-entratura tal-Belt Valletta li hija waħda mill-isbaħ bliet f'dan reġjun Mediterranju timmarka l-fatt li l-Belt Valletta żomm l-identità tagħha ta' belt li imbniet minn żmien il-kavallieri, però li mhux tħares lura u tħares lejn il-passat, imma tħares lejn il-futur b'ambizzjoni bil-bib tagħha miftuħ beraħ tistieden lin nies jidħlu ġo fiha u mhux bil-fortifikazzjonijiet biex ma nħallux in-nies jidħlu għandna.